Il-Malta Red Cross qed tinsisti li f'Malta aktar nies ikunu mħarġa fl-ewwel għajnuna fosthom billi ma jingħatawx liċenzji jekk is-sewwieq ma jkunx kiseb ċertifikat tal-ewwel għajnuna. Għal dan il-President tal-Malta Red Cross Ruben Gruppetta meta kienet jitkellem ma' Net News fid-dawl tal-inċident li seħ riċentament fejn tifel ta' 5 snin miet wara li vaga fl-ikel. Ġnub illi titlef ħajja ta' bniedem minn tista' tissalvaħ għax mort kors ta' ftit sigħat, aħna wkoll nemmnu illi fil-pajjiż għandhom jidħlu affarijiet oħra bħal liġijiet fejn anki fil-curriculum ta' tfal fl-iskejjel għandhom jitalmu l-ewwel għajnuna, għandhom ukoll anki id-drivers għandhom ikollhom mal-liċenzja jieħdu wkoll kors ta' l-ewwel għajnuna. Il-każ tat-tifel li vaga fl-ikel seħħ il-ġimgħa li għaddiet. Skont rapporti fil-medja lokali, it-tifel kien qed jiekol salzett meta beda jibdel il-kuluri. L-omm ippruvat tibda l-proċedura biex tneħħilu l-ikel imwaħħal iżda kien kollu għal xejn. It-tifel intilef minn sensieħ u l-isptar dam diversi jiem mitluf minn sensieħ sakemm il-ġenituri ġew informati li ma kienx hemm tama għat-tifel tant l-intfew il-magni. Ruben Gruppetta qalilna li peress li m'hawn statistika diffiċli wieħed jgħid kemm imutu tfal minn inċidenti simili. Iżda minnaħa l-oħra ikun hemm ħafna drabi fejn it-tfal jeħilsuha ħafif. Ħafna mill-affarijiet li naraw aħna li ntaqgħu magħhom dak li nsejħulhom near misses li kważi persuna kienet ħatifga. Meta nagħtu courses ħafna min-nies li attendu jgħidu nisma' kont qed nieħossib it-tifla, t-tifel tiegħi jew t-tifel tat-tifla u kien sejfgali f'xi oġġett jew fl-ikel. Ma danx nisimgħu fil-medja għaliex fl-akli ħafna minnhom jistgħu jiġu evitati fil-ħin. U f'każ bħal dawn, wieħed x'għandu jagħmel? L-ewwel nett wieħed qatt m'għandu jdeffes subajh fil-ħalq għax inħoloq riskju li l-oġġett jiġi mbuttat aktar il-ġewwa. Għandu jibda taplu fin-nofs tad-dar, fin-naħa ta' fuq bejn ġwinħaj, jagħtih 5 daqqiet fuq in-nofs tad-dar biex jipprova joħroġlu l-oġġett. Jekk dik ma jnexxix, idawru u jibda faslu maż-żaq. Jibda faslu in-naħa ta' fuq taż-żaq il-ġewwa u l-fuq. Il-ġewwa l-fuq again għal 5 darbiet. Din il-proċedura tista' ssir fuq tfal minn sena l fuq. Fuq trabi li għandhom sa sena żmien, wieħed għandu jafas il-qafas tas-sider flok in-naħa ta' fuq taż-żaq. Ma' Net News, Ruben Gruppetta temm jgħid li l-kors tal-ewwel għajnuna hu importanti ħafna għax fuq kollox għandu l-preġu li jista' jwassal biex bniedem isalva ħajja ta' ħaddieħor.